tal-jiem ilu Mirjana ritornat minn vaganza f'Pariġi. Fuq Facebook ritratti ta' postijiet li żaret ikellu divertiment bħal kull żagħżugħa tal-età tagħha. Imma sa sena u nofs ilu ħajjita kienet ferm differenti. Kienet diffiċli tara ritratt ta' Mirjana ma' sħaba inħakmet mill-problema tal-bulimja fejn persuna l-ewwel tiekol b'mod esaġerat imbagħad tneħħi kollox, tagħmel eżerċizzju fiżiku eċċessiv biex tnaqqas mill-ġdid jew tissapporti żmien twil bla ikel. Minn dieta li suppost kellha tkun biex nħossni aħjar, spiċċat things got out of hands u dawn l-affarijiet. Kienu l-għar żmien ta' ħajti ħanejti. Kienet tivvinta kull skuża biex ma toħroġ ma' sħaba, lanqas biss kienet tiekol fuq l-istess mejda mal-familja, xtaqet tonqos. F'perjodu qasir Mirjana niżlet għal inqas minn 45 kilo. Wara bdiet tilbes qliet baggy biex tagħti l-għadam li kienu saru evidenti. Tintiżen madwar 15-il darba kuljum, kull 100 gramma kienet tarhom bħala 10 kilogrammi. Il-mobile tagħha kien mimli ritratti ta' ġisimha biex il-ħin kollu tqabbel id-dera. Kienet tikkalkula ta' kuljum il-kaloriji li tiekol għattedda li lanqas tieħu kalorija żejda u lanqas tixrob qabel tintisen. Sħaba bdew jissuspettaw minn xiex kienet għaddejja, oħrajn mar-Rwanda jgħidula li għaddejjin minn problemi simili. Ma kienx tkun xi ħaġa normali li ħammur niklu anke mal-ħbieb jew whatever. Wara kull ikla il-gilt li kont inħoss kienet tkun vera kbir. Mirjana tirrakkonta li dejjem kienet tirrikonoxxi li għandha problema sakemm ma setgħetx tibqa' għaddejja bl-istess ħajja. Indunajt li l-affarijiet kienu qed imorru għall-ar. Bażikament kont anki ma noħroġ, rari ħafna noħroġ, biex ma noħroġ kont inġib skużi u nikdeb kemm lill-familja u kemm lill-ħbieb. U dik naħseb waħda mill-iktar ħaġa li tweġġak. Meta kont immur eżempju jinnaf, meta kont inneħħi kollox eżempju wara l-ikel, kienet esperjenza diffiċli ħafna fuq, imma nawej ma kontx niddejjaq nweġġa lili nnifsi. Imma kemm il-darba store date fi kamra tal-banju eżempju, u kienet tiġi ommi u kont nara tibki. U naħseb dik kienet xi ħaġa li vera ġelitni infittex l-għajnuna. Bdiet issofri minn attakki ta' paniku, problemi fl-istonku minħabba ammont eċċessiv ta' aġtu tant kienet ittella l-ikel. Imma sentejn u nofs ilu Mirjana bdiet taffaċċja l-problema, bdiet issofri wkoll mill-anoressja. Insiet ġifieri li tkun bil-ġuħ, bdiet tħalli difri attwal biex ikun diffiċli li tneħħi l-ikel u ġieldet il-problema. Tispjega li minkejja li issa ilha sena tiġret il-bulimja, ir-riskju li terġa' taqa' l-marda jibqa' hemm, kull meta tkun għaddejja minn perjodu ħażin jerġgħu lura l-ħsibijiet. Ir-raġuni ta' dawn l-affarijiet ma kienx sempliċement l-ikel. Kienet forsi biex tħossok aċċettata in a way. Dawn l-affarijiet ibatu minnhom ħafna nies u rari hija sempliċement dwar l-ikel. Il-ħolma ta' Mirjana ili bl-esperjenza tagħha tgħin lil tfajliet oħra dejjem l-istess esperjenza, imma li ġarab il-memorji tal-passat tagħha u terfa' responsabilità tal-oħrajn mhijiex xi ħaġa faċli.